Joe De Bono Grech u Nettu Farrugia, komuni bejnietom is-sens ta' gburija bil-fatt li l-om membri tesserati tal-Partit Laburista għal deċenji sħaħ. Għandek kun gburi li inti membru ta' partit illi ħlifġejt lill-poplu Malti ma' għamirx. Kemm ilu waqqaf il-Partit Laburista ħlifġejt lill-poplu Malti biex ma' qudiem qatt ma sar. Mill-ġlieda l-ħelsin ta' pajjiżna għal perjodu mill-aktar jibes tal-interdett, l-iżvilupp ekonomiku u soċjali ta' Malta tul is-snin u t-tiġdid riċenti. Iż-żewġ persuni huma simbolu ta' kif l-attiviżmu fil-politika jġib bidliet pożittivi kontinwament. Għalhekk l-appell tal-eks Ministru De Bono Grech biex dawk li jemmnu fil-valur tal-ġustizzja soċjali jibqgħu jkunu r-ruħ tal-Partit Laburista. Kull partit biex żomm ħaj irid ikollu r-ruħ huma l-membri. U jien nagħmel appell lill-Maltin, speċjalment il-Laburisti li huma ġenwini veru u l-Laburisti illi ħafna minnhom kienu membri u forsi traskuraw u ma ħarsux. Issa l-partit dil-ġimgħa qiegħed jagħmel mhux maratona kif insejħilha jien, imma qed jagħmel appell illi dawk il-Laburisti u anke Maltin ta' rieda tajba jersqu lejn il-partit ħadu ħafna il-poplu Malti ħafna billi jagħti xi ħaġa żgħira mhux ġifieri inti għax taħseb bit-tessera tal-partit illi isek se tixxi xi ħaġa, imma għandek kun gburi li inti membru ta' partit illi ħlifġejt lill-poplu Malti ma' għamirx. Kemm ilu waqqaf il-Partit Laburista ħlifġejt lill-poplu Malti biex ma' qudiem qatt ma sar. L-istess jemmen Nettu Farrugia li ħajtu għaddi attiv fl-istrutturi tal-partit, mhux l-inqas il-kumitati lokali. Jispjega kif is-sħubija hija sors ukoll biex jinżamm kuntatt kontinwu u jingħata sehem fil-proċessi tal-Partit Laburista u tfassil tal-politika għal pajjiżna. Apparti illi huwa tul finanzjarju għal partit li għandna bżonnu, għaliex jekk ma jkunx hemm il-finanzi available, il-partit ma jistax jippromuovi lilu nnifsu, ma nistgħux inkomplu bil-progress. L-oħra, iktar kemm ikollok numru għoli ta' membership, il-moral aktar ikun għoli. Il-partit tagħna ħafna, għadu jtina bil-partit fil-gvern. Jekk ma nsostnuhx bil-membership tagħna, bil-ħlas tal-membership, allora il-partit ma jkunx jista' ikompli jiġġedded. Huwa f'dan l-ispirtu li mijiet ta' Maltin qed iġeddu sħubija tagħhom jew saħansitra jingħaqdu fil-Partit Laburista l-ewwel darba bħala parti mill-kampanja Renew. Kull min jixtieq jissieħeb mal-Partit Laburista jista' jagħmel dan billi jċempel fuq 51602034 jibgħat SMS fuq 506 19275 jew jissieħeb online fuq www.partitlaburista.org.